il-manuskritt ta' De Soldanis fuq twaqqif tagħha. X'jej ġdid fih? Il-manuskritt jgħid ħafna li hu ġdid, kif ukoll jagħti ħafna informazzjoni dwar xi aspetti li diġà konna nafuhom imma kellna ġast ġifieri ftit informazzjoni. Nibdew mix-xogħol appuntu ta' De Soldanis. Ignazio Saverio Mifsud jgħidilna li mar il-biblioteka il-Forfantone appuntu u ra lil De Soldanis imħabbad bix-xogħol tal-katalogar. Mifsud jaqaf hemmhekk. Fil-manuskritt ta' De Soldanis, l-ewwel forsi ta' min jgħid x'inhu dal-manuskritt, jiġifieri De Soldanis kiteb deskrizzjoni twila mhux ħażin tal-biblioteka, tal-oriġini u l-iżvilupp ta' din il-biblioteka illi hu kien responsabbli minnha. Dan il-manuskritt lanqas jinsab Malta, jiġifieri l-oriġinal tiegħu dan mhuwiex Malta, qiegħed fil-Biblioteka Komunali ta' Palermo. Once illi dana ġi skopert, għan nissa kopja, ġibt kopja Malta u allura saret ġifieri traskrizzjoni tiegħu u għandek materjal ta' importanza kbira f'dal kontest. Jixħed dawl fuq ix-xogħol ta' appuntu minn dan il-lat li ftit li xejn kien magħruf. Mela, De Soldanis jidħol f'ħafna dettall f'din il-kitba tiegħu dwar xogħlu fil-katalogar tal-kollezzjoni. Isemmi l-volumi differenti ta' katalogar li jagħmel, isemmi s-sistema li juża fil-katalogar. Interessanti ħafna pereżempju kemm jirreferi għal nies illi għadhom sal-lum meqjusa bħala awtoritajiet kbar fejn tidħol ix-xjenza tal-bibliotekonomija, ix-xjenza tal-katalogar, tal-organizzazzjoni tal-kodba, nies bħal Gabriel Nodé pereżempju u oħrajn, u din turina appuntu kemm De Soldanis kien bniem erudit mhux biss fil-qasam tal-Malti, fil-qasam tal-folklor, fid-diversi aspetti kulturali, imma jidher illi once illi ħada l-inkarigu daħal bis-serjetà fih, ra l-awturi l-kbar minn huma, sar familjari ma' xogħolhom, ma' sistemi u fil-fatt ħoloq sistema ta' katalogar illi għal żmienha kienet sistema tajba ħafna. Affarijiet oħra li joħorġu mid-deskrizzjoni tiegħu. Pereżempju, id-deskrizzjoni li jagħti De Soldanis issolvi wieħed mill-misteri kbar illi kellna dwar il-Biblioteka Nazzjonali tagħna. Fil-kollezzjoni tagħna sal-lum għad għandek qatt ta' kodba seklu 16, 17, 18 illi dawn kienu kodba projbiti, illi dawna kienu kodba ibniżla fuq l-indiċi, l-Index Librorum Prohibitorum, illi kienu projbiti mill-Knisja. Fil-kuntest ta' dak iż-żmien, dawk il-kodba laqqas stajt issibhom għand persuna privata, laqqas iżommhom, stajt jiena dak mhux ħanaqrah, laqqas iżommhom ma stajt sewwa, aħseb wara f'kollezzjoni pubblika. U allura dejjem kien hemm dal-misteru imma jekk dina kienet biblioteka ta' membru tal-ordni, jekk dina kienet biblioteka aktar tard pubblika, fl-1776 saret uffiċjalment il-biblioteka tal-ordni. Allura kif għandek dal-materjal? U dal-materjal daħal appuntu dak iż-żmien, mhux daħal mit-sena wara, illa lix nafus mill-katalogar eċċetera. U allura din dejjem kienet xi ħaġa li min studja il-kollezzjoni nazzjonali tagħna dejjem ħasbit u dejjem dal-misteru. Fix-xogħol tiegħu De Soldanis din jispjega. U De Soldanis jgħid isma' Detensen illi kien il-proprjetarju ta' dil-kollezzjoni u li rrid jiftaħha għal pubbliku appuntu meta ngħid pubbliku jiġifieri membri tal-ordni Maltin u nies barranin li dak iż-żmien kellek kwantità illi kienu qegħdin Malta wkoll. Detensen rrid illi fil-biblioteka il-kodba projbiti jinżammu. Jiġifieri kodba projbiti xorta ikun hemm kopja tagħhom fil-biblioteka. Issa rika biex jagħmilha rrit il-permess tas Santa Sede, rrit il-permess appuntu dak iż-żmien tal-Kongregazzjoni tas-Sant Uffizzju Ruma. Detensen kiteb lill-Kongregazzjoni tas-Sant Uffizzju u ingħatalu il-permess illi dawn il-kodba jinżammu fil-biblioteka. Issa da ma jfissirx illi il-kodba setgħu jinqraw. Għal-preservazzjoni il-kodba jinżammu fil-biblioteka, kif fil-fatt inżammu u għadhom hemm ħafna minnhom sal-lum. Biex persuna tmur il-biblioteka u tara dawn il-kodba,
xorta il-persuna ridet il-liċenzja li taqra l-kodba projbiti. Imma dik imbagħad kienet ħaġa oħra, fil-fatt kien hemm sistema fejn bniedem kien japplika u jingħata membri tal-ordni jew Maltin, eċċetera, u jingħata din il-liċenzja. Sewwa. Imma il-fattu illi issa nafu, issa għandna spjega minn De Soldanis innifsu dwar kif il-kollezzjoni tagħna fija dan il-materjal ta' letteratura projbita illi ma kienx normali illi kieku kien jinżamm fil-biblioteka tal-ordni. Fija ħafna materjal. Ġifieri din id-deskrizzjoni li ta' De Soldanis hija għandha preġu kbir ħafna kemm mill-lat ta' De Soldanis il-kontribut tiegħu bħala bibliotekarju illi kifat ftit li xejn kellna, ftit truf kellna. Hija importanti ħafna wkoll biex sirna nafu iktar dwar l-oriġini, l-iżvilupp, l-organizzazzjoni tal-dik li kellha tiżviluppa bħala l-Biblioteka Nazzjonali tagħna tal-lum.